ci stava l'introduzione dan l-istorju. Nilqaw magħna lill-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Joseph Muscat. Insellem lill-mijiet ta' persuni illi l-lejla oġobon jinaqdu magħna hawnhekk għall-programm Arena li qed issir minn taħt it-tinda bdejna mill-lokalità ta' San Juan. Ippermettuli wkoll apparti li ningrazzja l-persuni li ġew hawnhekk, insellem lill-mijiet ta' telespettaturi, eluf ta' telespettaturi li qegħdin jarawna fuq One Television kif ukoll dawk is-semgħija kollha li qegħdin issegwu fuq One Radio u l-udjenza ġdida li qiegħda ssegwi b'mod instantanju fuq il-Facebook Live. Grazzi lilkom, Prim Ministru. Hemm ħafna xtajt għaddew l-ewwel ħames ijiem tal-kampanja elettorali. Il-kampanja elettorali telqet, rajna l-ewwel attivitajiet, rajna l-ewwel messaġġi miż-żewġ partiti, rajna l-ewwel botta u risposta u kien hemm iktar botti u risposti. L-analiżi tiegħek ta' dawn l-ewwel ħames ijiem. Jien naħseb illi dawn l-ewwel ħames ijiem tal-kampanja elettorali urew li dan mhuwiex biss gvern li kien ippreparat biex jiggverna, iżda wkoll ippreparat biex jikkompli jiggverna fis-snin li ġejjin. Għaliex wieħed forsi kien jistenna illi l-ewwel parti tal-kampanja elettorali aħna niddedikawha biex noqogħdu ngħidu x'għamilna. Minflok tlaqna mal-ewwel biex ngħidlu x'ħankunu qegħdin nagħmlu jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja. U jien gburi ħafna li f'dawn l-ewwel jiem ħriġna bl-ewwel ħames prijoritajiet tagħna, ħames prijoritajiet li naħseb qegħdin jintlaqgħu minn fost il-poplu x huma ħames prijoritajiet li ħajagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies, fil-ħajja tal-ħaddiema, fil-ħajja tal-pensjonanti, fil-ħajja tal-istudenti, fil-ħajja tal-komunitajiet tagħna. U għalhekk nemmen jien sodisfatt ħafna illi n-nies qegħdin jaraw li l-proposti tagħna huma costed, nafu kemm jiswew, nafu minn fejn ħanġibu l-flus biex inħalsuhom u nafu kif ħajkun qegħdin jaħdmu. Fil-waqt illi ħaddieħor ħareġ nofs proposta u qal meta mistoqsi jisma' kif ħatagħmel biex tagħti 10,000 lin-nies li jmorru jgħixu għawdex. U t-tweġiba ta' ideja li tista' tkun ukoll interessanti kienet mbagħad ngħidilkom mit jum wara illi inkun fil-gvern. U naħseb l-oppożizzjoni jekk kellha biċċa xogħol x'tagħmel f'dawn l-erba' snin kienet li tipprepara proposti biex tippreżenta lil poplu. Minflok qed naraw li minflok ippreparaw proposti inħlew f'attakki u tfih ta' tajn u ta' ħmiġ b'tali mod li mhumiex ippreparati la' kampanja elettorali aħseb wara biex jimexxu lil dan il-pajjiż. Ministru, semmejt illi diġà tħabbru l-ewwel ħames prijoritajiet għall-gvern ġdid. Però xtaqt nifoka fuq il-proposta li l-gvern irid li jirranġa t-toroq kollha residenzjali ta' Malta għawdex. Però qabel xejn, ejn nitkellmu minn fejn tlaqna, kien hemm bżonn li kien hemm tkabbir ekonomiku biex jistgħu jsiru dawn it-tip ta' proposti biex jiġu materjalizzati. Però jekk wieħed jara l-irwol ta' dan it-tkabbir fil-proposti illi jridu jiġu implementati, x'kien l-irwol ta' dan it-tkabbir ekonomiku? Fil-verità, aħna effokajna f'din l-ewwel leġislatura biex inkabbru l-ekonomija. Għax li kieku morna fl-ewwel leġislatura biex sempliċement ngħidu affarijiet oħra, in-nies kienu jgħidulna bir-raġun isma' minn fejn ħaġibu l-flus. Minn flok iffokajna u intom stess fl-ewwel sena sentejn kontu tgħidulna għaliex dan il-fokus kollu fuq il-business. Għax aħna ridna li l-business jikber biex jimpjega aktar nies u wara minn fejn tlaqna u fejn ninsabu. Tlaqna minn sitwazzjoni ta' qatt tiela, spiċċajna din leġislatura bl-inqas qatt illi qatt kellna. Illum. Illum ħarġet l-aħħar statistika. Tafu ħbib tiegħi li f'erba' snin taħdan il-gvern
inħolqu jobs daqs kemm inħolqu fil-15 il-sena ta' qabel. Immaġinaw. Dak illi ħaddieħor, dak illi ħaddieħor dan 15 il-sena biex wettaq, aħna wettaqnieh f'erba' snin biss. U allura issa għandna l-bażi biex naħdmu, għandna l-bażi wkoll għax ħadna d-deċiżjonijiet kemm kellna mewġ kontrina biex pereżempju daħħalna il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Illi għamu l-irwiefen kollha. Dak il-programm ta' ċittadinanza b'investiment aħna użajna biss 30% tal-fluss tiegħu. 70% oħra qegħdin imreknin fil-kaxxa ta' Malta. U issa permezz tagħhom u permezz ta' affarijiet oħra, ma permezz ta' dawn il-fluss ukoll ħankunu nistgħu nużawhom, nużawhom b'istrumenti finanzjarji jgħidulu teknikament nagħmlu leverage fuqhom, jiġifieri għal kull euro li hemm noħolqu b'erba euro, 5 euro ta' proġetti. U permezz tagħhom ħankunu nistgħu nagħmlu it-toroq kollha ta' Malta u għawdex. Però ma nistax ma nsaqsix, ġinti meta tajt it-toroq kollha ta' Malta għawdex, qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa ambizjuża minn semma kemm hi realistika. Issa jien nkun realistiċi. Qed naraw kemm hu faċli biex tagħmel proġett bħal ma kien, pereżempju jiena fil-proġett tal-Kappara. Kemm kien faċli biex timmaterjalizzaw tatwal proġett tal-Coast Road. Allura kemm hu realistiku li tiġi hawnhekk u tgħid illi fl-erba' snin, 5 snin li ġejjin il-leġislatura li jmisser tkun qiegħda tagħmel toroq residenzjali kollha ta' Malta għawdex. Erba' snin ilu oħtok kienet saqsit l-istess mistoqsija fuq il-Power Station. Sertajna familja li nibqgħu insaqsu. Għax dakinhar kienu jgħidu li l-Power Station ġdida taħdem bil-gass u l-kontijiet orħos kienet Alice in Wonderland. Issa forsi jgħidu li nagħmlu t-toroq kollha hija Little Red Riding Hood, ma nafx jien jiġifieri il-verità hi li il-verità hi li aħna llum il-ġurnata kull sena minn barra l-proġetti kbar bħal tal-Kappara u l-issa u l-kenna l-Coast Road u issa nibdew kif l-lestu l-Kappara. L-Kappara, by the way, ħankunu edin niftħu il-bridges, ħajkunu l-esti fil-ħin għal-Settembru għal żmien meta t-tfal jibdew l-iskejjel u għal-proġett li miexi b'mod fenomenali, b'teknoloġija ġdida. U wara li l-estu dak il-proġett nibdew il-proġett tal-Marsa. Imma aħna kull sena minn barra dawn l-affarijiet, aħna nonfqu b'wieħed u ieħor 20 miljun euro biex jisiru toroq oħra. Issa, jekk inżommu dawn l-20 miljun euro fis-sena, nibqgħu nonfqu 20 miljun euro biex nagħmlu t-toroq, nikkalkulaw li għandna b'wieħed u ieħor 27 sena biex nagħmlu t-toroq kollha tal-pajjiż. Jekk nibqgħu nonfqu kif qegħdin nonfqu. Ġifieri immaġina sakemm nillestu l-aħħar triq, nerġgħu nibdew l-ewwel waħda. X'inti qed tgħid? Illi dak illi huwa prospettat li jista' jsir f'27 sena ħajsir f'5 snin. Ħajsir f'7 snin. Għaliex? Għax aħna qegħdin ngħidu li issa għandna flus biżejjed u għandna ġid biżejjed illi permezz tiegħu minn flok 20 miljun fis-sena ħanonfqu 100 miljun fis-sena. 100 miljun fis-sena għal 7 snin biex nirranġaw it-toroq kollha, ma mhux qed ngħidu hekk biss. Qed ngħidu illi t-toroq illum qegħdin biċċant il-Kunsilli biċċant il-Gvern. It-toroq ħajoħodhom kollha l-Gvern. Jagħmilhom kollha l-Gvern, il-Kunsilli mhux ħajnaqsilhom il-flus, imma qed ngħidu mbagħad il-Kunsilli jkollhom ir-responsabilità tal-maintenance. Tal-maintenance ta' dawk it-toroq. Il-Gvern jagħmilhom, il-Kunsill jieħu ħsiebhom. U biex nagħmlu dan kollu ħawwaqfu aġenzija li ħatkun iffukata biss fuq dawn l-affarijiet u b'targets ċari ħafna. Ġifieri ħanorbtu ħanidħlu anke f'public private partnerships li pereżempju ħofor perikolużi mhux ħanħalluhom aktar minn 24 siegħa biex jintlew. Għax ħajkun biss ix-xogħol tal-kuntrattur li jara li jdur it-toroq sabiex jimla l-ħofor. Issa tgħidli inti wkoll tgħidli
Kif ħajsir dan kollu? Illum il-ġurnata m'għandniex il-capability biżżejjed bħala pajjiż biex jisiru dan l-affarijiet. Għalhekk ħanatu flus minn fondi Ewropej biex il-kontratturi iħarġu l-ħaddiema tagħhom u biex jixtru ċertu apparat illi jottallum il-ġurnata. Hemm ċertu kontratturi li hu għadhom armati b'apparat ta' 15-il sena ilu li jkollok dampers u affarijiet minnhom li iktar jkissru għat-triq milli jgħinu biex jirranġawha. Imma mbagħad ukoll u din hija biċċa illi jien li qiegħda l-qalbi ħafna, jekk tara faċċata tagħna barra t-tinda qed tara dawk il-wires kollha. Aħna ħafna drabi laqqas ninnutawhom. U jridu jkunu barranin biex jgħidu nimma dawn il-wires kollha li għandhom mal-faċċati. Naħseb l-unika nies li notawhom ħafna huma residenti tal-imtarfa x'hija l-unika lokalità, jidhirli li m'għandix overhead cable. Eżattament, ftit li xejn hemm. U aħna issa li ħanippruvaw nagħmlu huwa li konna proġetti pilota biex kull fejn possibbli dawn il-wires naqlawhom minn mal-faċċati u ngħadduhom minn taħt it-toroq. B'tali mod illi nagħmlu ambjent ferm misbaħ għall-pajjiż. Fuq l-aspett tal-toroq l-infrastruttura dejjem smajna illi hemm il-Kunsilli Lokali li m'għandhomx fondi biżejjed, smajna l-argumenti li l-awtorità regolatorja ta' trasport, Transport Malta, mhux neċessarjament tkun qiegħda tippjana fit-tul u l-problema li kif għandna kif semmejna ta' manutenzjoni li mhux neċessarjament dejjem tkun kontinwa hija realtà illi kull min jagħmel użu mit-toroq jiġi rinfaċċat biha. Però eminenti argumenta, all right, ħajkun hemm dil-aġenzija, imma il-problemi tal-manutenzjoni kontinwa, tal-proġettazzjoni li ma jkunux daqshekk fit-tul mhux hemmhekk ser jibqgħu u din ir-risposta aħna din niżġuha mill-Ministru responsabbli Joe Mizzi. Joe, fejn jgħid? Awa wieħed. Li nista' ngħid illi naħseb il-poplu Malti Wawċi jaf illi hemm ħafna inkonvenjent fit-toroq tagħna, jiena nissimpatizza magħhom, nifhimhom. Aħna meta tlajna fil-gvern impenjajna ruħna biex naraw illi l-ewwel nies isiru dawk it-toroq, dawk il-proġetti fejn ikun hemm toroq illi kienu jew mibdijin u mitluqin, jew kienu fuq il-karti. Allura aħna rajna li dawk il-proġetti nkomplhom u lestuhom. Però ma waqafniex hemm. Ridna naraw ukoll li kemm jista' jkun nagħmlu iktar toroq biex inneħħu l-inkonvenjenz li kien hemm. Fil-fatt tabilna madwar 160 triq barra li għamilna xogħlijiet oħra, tajna kisri ta' wiċċ ta' toroq ta' tarmak, għamilna bankini, però xorta il-problemi kbar illi hawn fit-toroq fl-infrastruttura tat-toroq f'pajjiżna hija kbira. Allura il-bil-fondi li kellna kif qal il-Prim Ministru aħna għamilna mirakli, għamilna iktar mill-istajna. Però wkoll issa llum li għandna fondi grazzi għall-Prim Ministru għax ma kienx il-Prim Ministru daw il-fondi ma ġew żgur. U b'dawn il-fondi se jkunu u stajna nippjanaw biex iva nkunu nistgħu nagħmlu daw it-toroq kollha li hemm bżonn isiru f'pajjiżna. Però f'dan il-frattemp aħna rajna wkoll li isma' għandna ħaddiema kapaċi. Iva qatt joqosna li jieħdu ċertu esperjenza, hemm bżonn li jidħol makkinarju modern. Hemm bżonn jieħdu esperjenza minn nies iktar ta' esperjenza barranija u fil-fatt da' waqt li qed nagħmlu aħna tax-xogħol kollu rajna li nibdu l-kultura biex naraw biex immexxu quddiem kif għandha s-sitriq. Qabel kif tafu, filgħaxija ma jaħdmux, billejl ma jaħdmux. Aħna meta għamilna l-kostor orejna l-isma. Il-kostor bdiena minn ħafna bnadi. Għamilna ħdimna l-extended hours. Imma il-mod li ħdimna u kulħadd kien jaħdim hemm, il-mod kif mexxejna dak il-proġett raw l-isma. Hemm koordinament. Il-ħaddiema Maltin kapaċi, il-kontratturi jekk iġibu makkinarju iktar modern dak li hemm bżonn jiktar jista' jmexxu quddiem ix-xogħol, allura anki minn hemm ukoll batna messaġġ ċar mal-ewwel. Issa prova oħra illi kemm veru illi meta jkun hemm koordinament wieħed jista' jagħmel proġetti fi żmien stipulat u bl-ispejjeż illi kienu kkalkulati hija il-proġett tal-Kappara. Il-proġett tal-Kappara neġa' ngħid kien hemm koordinament mill-ħaddiema, mill-kontratturi, minn kulħadd, mill-periti, tista' tgħid li kważi kull ġimgħa konna nintaqgħu l-uffiċċju tiegħi, flimkien
mal-Kumitat tal-Traffiku, tal-Immaġġat tal-Traffiku, għax mhux sempliċiment li tittam il-proġett u tlestieħ fil-ħin u li tara jkun proġett tajjeb, imma tittara wkoll li ma jkunx hemm inkonvenjent kemm jista' jkun għal dawk in-nies tal-akwati u tafu li meta tkun qed tagħmel xogħol se kkaġuna traffiku, konġestjoni tat-traffiku. Mela rorejna illi għandna nies kapaċi, orejna illi iva nistgħu mmexxu on time. Nistgħu nagħmlu proġett tajjeb flimkien ma nistgħu għandhom l-esperjenza u dik hija turja tajjeb illi minkejja illi għandna bżonn flus u għandna flus issa biex nagħmlu daw ħanejtek fis-seba' snin illi ġejjin nagħmlu t-toroq kollha hemm il-kapaċità u jien perswas illi bil-ħila tal-ħaddiema, bil-ħila tal-kuntratturi, bil-ħila tan-nies tekniċi iva żgur u jinċert bħalma wedna illi aħna ħankunu on time fil-proġetti li wedna iva anki daw sewethom żgur. Grazzi Ministru Mizzi, ċerta li min semma dan l-intervent qed jaħseb ukoll u jsuq meta tkun qed issuq bil-karozza u trealizza kull xogħol tal-Waterworks li jkun sar bejn tumbat oħra kull 10 metri ġieli hemm ċerta toroq li tista' timmarka eżatt fejn kunu saru l-aħħar xogħlijiet. U ħankomplu nitkellmu mal-esperti tal-infrastruttura, l-periti arkitetti, naf li aktar kmieni rajt il-perit Christopher Mintoff, perit arkitetti xi ħaġa dwar infrastruttura kapaċi jgħidu aktar minna l-avukati. Però hemm l-argument li okej huwa tajjeb li wieħed jagħti priorità lil toroq residenzjali, li wieħed jagħti wiġdita asfalt lil toroq li forsi qatt maraw ftit asfalt. Però meta għandek proġetti bħal Kappara, proġetti bħal Coast Road illi l-probabilità kbira tagħhom li ħajnaqsu l-konġestjoni għax dak wara kollu fl-iskop ta' dak il-proġett illi jiffaċilita l-mobilità tal-persuni madwar din il-gżira, allura forsi mhux jagħmel aktar sens li jkun hemm aktar enfasi fuq proġetti importanti kbar bħal ma kienu Kappara u Coast Road li indirizzaw l-arterji prinċipali ta' toroq u xtaqt ir-risposta tal-perit arkitett Christopher Mintoff. Fl-aħħar mill-aħħar, it-toroq kollha huma netwerk waħda, ġifieri bl-istess mod li l-vini fil-ġisem għandek l-arterji u nużaw l-istess kelma anke għat-toroq u għandek il-vini l-oħra, tkun ċert li n-netwerk taħdem kollha tajba. Ġifieri vera l-arterji għandhom l-importanza tagħhom, però il-bini residenzjali, għat-toroq residenzjali, iridu jkunu sostnuti dak huma l-iktar toroq li jintużaw, speċjalment ikollok xi traffic jam, tipprova tevita d-dur minn postijiet oħra. Meta ikollok it-tumbati u d-daqqiet u sejt iktar inħossom id-daqqiet għax issa nibda nuża l-motorino minħabba l-budget ta' sena u nofsilu bl-iskuter, tibda tara dak l-iskossi u inti suq bil-mod ta' warajk isuq bil-mod. U importanti li n-network timxi kollha f'daqqa. Issa Malta għandna tendenza mhux sigrit li tkun ġejja l-elezzjoni tal-Kunsilju jkun ġej il-Papa naqbdu nagħmlu scarifying ta' malajr, nagħtu wiċċ, ngħidu wara kemm għamilna toroq fi żmien qasir. U mbagħad tinduna l wara sena, sentej jibdew iċedu tumbati wara 15 ġieli tagħmel triq ġdida, naħseb. Klint periti ġili għarad. Jagħmel tagħmel triq ġdida, tibnija suri tin-nies, mbagħad jiġu l-water services u jagħmlu żippijiet u jġibu għajsa ġakketa ta' Michael Jackson kollha żippijiet kontra xulxin. Mbagħad tibda jgħid jaħassa kif ma hux xi ħadd li jikkoordina da' xogħol li għat il-lena Malta, l-water services, tagħmel triq tinduna li l-qlib tagħha jkun tajjeb imma taqleb fuq triq li m'għandix il-qlib tax-xita li jagħmel sens, hemm ħafna problemi. Ġifieri din l-idea li jkollok ċentru li tħossib l-infrastruttura li torganizza fuq long term motoristiku kif ħajġu t-toroq tagħmel ħafna sens. Ġifieri sa ċertu punt kienet ħolma li tbdejt issa muħassir qatt, ġifieri dali għandek dal-commitment huwa commitment kbir, ġifieri nammirak, onorevoli, Prim Ministru li tieħed dal-commitment. Oltre minn hekk semmejt pet hate enormi għalija l-perit il-kollegi tiegħi l-wires mal-faċċati. Per eżempju, partikolari ħafna triq ta' ħażabbar tħarsel knisja imma kollha mottija bil-wires. Fiċċajta tkun jisu għadda Spider-Man fis-sakra hawnhekk u mela kulli mkien wires, issa ġibdilkom l-attenzjoni tagħha
huwa committed li jagħmel il-proġett għax issa li taraw tudejt ma vera xi kru għall-faċċata kif jattuha. U anke ġifieri sistemi ta' telefoni, inti għandna ħafna wires suwet li qed jattu l-faċċati li huma mejtin jew huma redundant. U għalhekk anke meta jkun għaddej ix-xogħol, meta jkun l-istukut irranġa l-bankini, toqgħod attent fuq l-street furniture. Li kollok aġenzija waħda li tħossib daċxol jitkolla f'daqqa tirran tuqat attenta li ma jkollokx anka da unek jiddul kantunina San Juan tarafna biċ tal-aluminium għalaw daqqa u jibqaw ek u grazzi u proset u looking forward li danara xol jibda jisir b-mod organizzat u mod holistiku. Grazzi Chris. U propju dwar daċta tukoll anka il-veduta ta' min ser ikun jgħat jitratta ma dan, ma din il-proposta hands-on. Rajt iktar kmil l-istintku tal-rabat Charles Azzopardi li huwa wkoll kandidat għall-elezzjoni ġenerali. Charles, qed nifhem li hawnhekk. Charles, inti istintku tal-rabat bħala kunsill. Min jaf kemm ikollkom il-menti dwar toroq li jinsabu fistat ħażin li m'għandhomx manutenzjoni kif suppost li jitħallew jisom għal-riħom, trid tagħmel aktar m'għandekx biex il-problema għall-fondi tixtieq tagħmel imma ma tistax. Proposta bħal din, kif ser tolqotkom? Veronik, il-puntat lu huwa li disa snin ilu kien hemm partit fl-oppożizzjoni li kellu ħolma. Kellu ħolma li ried iwettaqha f'realtà. Ried jiġbor madwaru moviment ta' nies li kellhom jaħdmu biex flimkien iħarsu l-qoddim b'impenn biex dan il-pajjiż jasal biex jikseb vera l-aspettazzjonijiet, ix-xewqat u l-ħiliet ta' kulħadd. Pajjiżna matul din il-leġislatura li għaddiet għadda ura diversi riżultati pożittivi, riżultati li nkisbu f'diversi oqsma. Fost dan qed nitkellmu fuq il-qasam infrastrutturali. It-toroq huma daqstant importanti li jsiru, it-toroq nistgħu niqdew minnhom kuljum fl-aħħar mill-aħħar meta tagħmel triq trid tara li din it-triq tkun komda u aċċessibbli b'tali mod li anke jitnaqqas l-ammont ta' traffiku fit-toroq. Bla dubju ta' xejn, wieħed irid ukoll jara li dawn it-toroq isiru fi żmien stipulat, fi żmien previst minn qabel biex kemm jista' jkun ma jintilfux flejjes u ma jinħeliex il-ħin li huwa daqstant importanti. Disa snin ilu kien hemm persuna, kien hemm bniedem li kellu viżjoni, kellu ħsieb, kellu ideal, kellu politika, kien jaf minn fejn sejjer jitlaq u fejn kellu eventualment jasal. Dan bla dubju ta' xejn kien il-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Joseph Muscat. Aħna nitkellmu fuq il-fatti, ma nitkellmux fuq il-paroli, nitkellmu fuq dan il-ġid kollu li wetta dan il-gvern matul din il-leġislatura li għadha kif ġiet fit-tmiema. Iżda mhux biżejjed nitkellmu dwar il-kappara, nitkellmu dwar it-triq li tagħti mir-Rabat għall-Baħrija, dik il-magħrufa triq li sari dranaġġ darba għal dejjem, dranaġġ li ma kienx jeżisti. Dranaġġ li kien ilu mitlub għal diversi snin fejn saru petizzjonijiet wara petizzjonijiet u donnu kollu baqa taħt l-iskaffa għalfejn ma sarx dan ix-xogħol biex il-fossa tal-Baħrija tinqeret, tinqata, tispiċċa darba għal dejjem. Għax kellna gvern li wieħed xin jasal assjonu jġib l-iskuża li aħna naqlaw it-triq, jekk ħanbidlu dranaġġ, ħansibu l-iskafi, ħansibu s-sit istorġi. Mhux ovvja jekk ħadd mur ir-Rabat. Kull fejn timraħ u tara u tiftaħ sessi pis-siti storiċi, iva, kien hemm bżonn ta' gvern li dak li wieħed wettqu, gvern b'impenn, gvern determinat, kabinett li jaħdem, kabinett li jemmen fin-nies tiegħu. Ħolm oħra fil-lokalità tar-Rabat djali l-ħaddiem. Konna spiċċajna il-gvern. Jiġielet mal-Kunsill u l-Kunsill biġbu lura. Min kellu jagħmlu triq vjali l-ħaddiem triq bħal dik fil-lokalità tar-Rabat. Xejn ma jsir biex xejn laqgħat diskussjonijiet jidħlu diversi entitajiet differenti biex jikkoordinaw ix-xogħol, biex jaslu
b'deadline seri u iva anka vjal il-ħaddiem, anka ta' B-Road. Saru fi żmien stipulat. Skużani tal serqu lek ix-xejn. Xieħlew din it-tifla innoċenti li l-prim tagħtu fjura. Aħna! Aħna! Aħna flimkien bħala tim wieħed, aħna bħala poplu dejjem hemmen fil-passat tiegħu li l-Prim Ministru ma ħantuh xejn, ħantuh biss il-ħeġġa tiegħu, ir-rieda tiegħu, it-komplija tiegħu. Biex fit-tlieta ta' Ġunju li ġej lil dan il-pajjiż nagħtuh mhux wiċċ ġdid, wiċċ ta' toroq ġodda 700 miljun. 700 miljun in-numru 7 u 7 xrieki wara n-numru 7. Grazzi Prim, grazzi Malta, grazzi Ministri Kabinett u ngħidu l-Joseph. Tattakkaniex u tħammiġniex għax aħna b'saħħitna aktar minn qatt qabel. Minn żmien għal ieħor ikun hemm argumenti li l-ambjent li ngħixu fih, l-ambjent f'pajjiżna jista' ikun il-każ li nagħta ftit il-ġenb. Però hemm ukoll ambjenti li aħna rridu ngħixu fihom u hemm proġetti oħra ambjentali li mhux neċessarjament ikunu l-ambjent mod ħolistiku ma ikun iktar forsi mod iktar speċjalizzat, pereżempju l-abkib tal-pajjiż, mela qed nitkellmu fuq proġetti ta' tisbieħ, tisbieħ ta' toroq u proġetti ambjentali. Kif ser kun dan il-proġett illi jikkontribwixxi għall-tisbieħ, għall-ammaljorament tal-ambjent li ngħixu fih? Ejja nitkellmu ċar. Waħda mid-difetti ewlenin ta' pajjiżna barra it-toroq huwa l-upkeep. Jiġifieri kemm inżommu ndafa. U dan kollha kemm aħna rridu nġorru responsabilità tiegħu. Għandna sitwazzjonijiet fejn kemm kunsilli kemm il-gvern ma jnaddafx biżejjed, għandek sitwazzjonijiet oħra fejn tnaddaf kemm tnaddaf qishom ċertu nies iħamġu apposta fl-istess postijiet u ma jnuqqas edukazzjoni fil-verità. U għandek imbagħad sitwazzjoni fejn ikollok postijiet fejn jinġemgħu ħafna nies l-iktar l-inħawi turistiċi u kif naqbad ngħid, jekk inti għandek bin, jekk għandek tank taż-żibel fit-triq kull 200 metru u fl-istess post għandek festa jew għandek post fejn jinġemgħu ħafna nies, dak it-tank taż-żibel mhux ħajservi. In-nies x'imkien ħajkunu qegħdin jarmu u jispiċċaw jarmu mal-art. U allura bdejna naħsbu biex diġà sar ħafna xogħol, Joe ħadem ħafna fuq il-qasam tat-toroq, Edward Zammit Lewis ħadem ħafna fuq dan il-kunċett illi ikonna idea ta' aġenzija illi hi wkoll tieħu ħsieb it-tindif tal-pajjiż. Mhux biex tieħu xogħol il-kunsilli jew biex tieħu xogħol biex ngħidu hekk tal-iskemels. Imma jekk għandek bżonn post fejn xi ħadd trid inaddaf tliet darbit kuljum, għax huwa post turistiku, huwa post fejn jinġemgħu in-nies, ma nistgħux noqogħdu il-ħmar iwaħħal f'denbu, ma nistgħux noqogħdu il-kunsill iwaħħal fil-gvern u l-gvern iwaħħal fil-kunsill. Ikonna tim ta' nies kif nagħmlu u kif għamilna f'ċertu postijiet, f'ċertu bajjiet, f'ċertu istanzi, illi konna l-flus u ngħidu mela hemm gajta nies illi fil-għaxijiet, għax fil-għaxijiet jinna f'Buġibba, Witilajn, il-bajja ta' San Giorgio, qegħdin hemmhekk ukoll u ċertu ħin jimorru jiżbarazzaw kollox. Mhux tistenna li dak l-imbarazz kollu jibqa' salada fil-għodu, mbagħad jibda x-xemx, mbagħad jibda l-intejjen u dawn l-affarijiet. Jien naħseb illi pajjiżna issa għandna l-fundamentals li huma tajbin.
għanna s-sisin ekonomiċi, għanna l-qasam tal-enerġija, tas-saħħa, tal-edukazzjoni, issa rridu nirfinaw dawn l-affarijiet, l-infrastruttura, il-mod ta' kif jidher il-pajjiż u l-indava tal-pajjiż. Issa ħnagħmluha ċara wkoll. Hija parti wkoll mill-edukazzjoni li inti rridu ndaħlu iktar idea u kultura ta' kif inti meta toħroġ iż-żibel, kif tissepara ż-żibel fid-dar, kif inti ħadd tkun qiegħed tiddisponi minnu, kif ħadd tkun qiegħed tarmih. Nemmen imma li issa din hija l-isfida li jmiss biex nitilgħu a couple of notches bħala pajjiż. Id-dera tal-pajjiż u l-indafa tal-pajjiż. Sigura li kella ir-rwol biex issebbaħ id-dera tal-lokalità illi t-mexxija tagħha kienet f'data. Lila hija s-sindku tal-qala, kandidata l-elezzjoni ġenerali li jmiss il-Perit Clint Camilleri. Clint. Insalmilkom. Dan il-proġett li qiegħed isemmi il-Prim Ministru tagħna Dr. Joseph Muscat huwa proġett ambizzjuż, proġett li naħseb ilna ħafna ħafna snin ma naraw. Kif qal ukoll tajjeb sħabi, konna forsi għaddejjem sitwazzjoni fejn issir triq u ftit wara jiġu x'entitajiet oħra, jaqtaw it-triq, idaħlu dranaġġi, idaħlu l-ilma. U kena nispiċċaw sitwazzjoni fejn għandna triq ġdida u fl-istess ħin irġajna għat-tajnija. Għandna sitwazzjoni taħra fejn hemm numru ta' toroq li għadhom torba, toroq li għadhom qatt ma sar jew toroq li saru fi żmien is-sebgħinijiet. U hawnhekk ukoll issa li qiegħed indur ukoll id-djar tal-Awċin, id-djar ġewwa Għawdex, għaliex aħna il-kandidati tal-Partit Laburista dejjem nibqgħu qrib tagħkom u qrib il-poplu Malti u Għawdex kollu. Ħafna minnhom jgħiduli Clint, meta ħassir di triq, taf li din it-triq kien għamilha Nannuk, Anġlu l-Bedeq, taf li din ilha mis-sebgħinijiet din it-triq, taf li din qatt ma ħadet tarmak. U hawnhekk ngħidulhom jiena, ngħidulhom. Kif il-Partit Laburista fis-sebgħinijiet kien hemm u għamel l-infrastruttura ta' dan il-pajjiż issa xi rikollna l-Partit Laburista li se jerġa' jirbaħ l-elezzjoni li jmiss, se jerġa' jinvesti fit-toroq tagħna u taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat issa se jmorru dak il-pass oltre sabiex l-infrastruttura ta' pajjiżna verament tkun ukoll waħda mill-aqwa fl-Ewropa. Grazie Clint. Issa ħanħallu ftit il-periti u l-arkitetti fil-ġemp, kena biżejjed periti għal-lejla. Ħan nitkellmu dwar xi ħaġa li tinteressa lil kulħadd. Titnaqqis fit-taxxija proposta oħra li ħarġet din il-ġimgħa hija interessanti x interessa lil kulħadd. F'din il-leġislatura r-realtà hi li kulħadd ħallas inqas taxxa. U inti bħala Prim Ministru li titlob mandat ġdid qed tipprospetta li ser ikun hemm inqas tnaqqis għax il-pajjiż jiflaħ għal aktar tnaqqis fit-taxxi. Allura l-matematika mhux għax jien tajba fil-mezz qatt ma kont u se nkun, imma il-matematika tfisser li ser ikun hemm inqas dħul mit-taxxi. Ma taħsibx li forsi qed innaġlu xi ftit f'dan l-aspett li ħankomplu nnaqsu u nnaqsu dan l-inkam mit-taxxi li huwa at the end of the day huwa inkam sikur u dejjem wieħed moħħu mistrieħ li qiegħed hemmhekk u hemm ċerta huwa konkretizzat. Aktar u aktar meta kellna din il-ġimgħa fid-dawl tal-fatt li din il-proposta ġiet issa ipparagonata ma dak li seħħ f'ċipru ftit as-sin ilu għandek il-kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid li bil-proposta tiegħek Malta ħajġilha bħal maġra f'ċipru. Qed jerġa' jirrepeti l-istess diska ta' erba' snin ilu meta kien jgħidilna li ħajkollna bailout. It-tweġiba sempliċi hija le. Jekk hemm il-darba inti jekk hemm il-darba inti tnaqqas it-taxxi b'mod sostenibbli u responsabbli, iżżid idħul mhux itnaqsu. U ngħidlek għaliex. Inti jekk itħares milna mill-latta somom, tgħid jekk jien minflok tant ħanħallas 300 inqas mhux bil-forsi il-gvern ħajjiġbor inqas, it-tweġiba hija le,
għax inti dawk 300 marru fil-bwitt tan-nies, reġgħu nefquhom, fuq in-nefqa reġgħu krejaw il-ġid, fuq il-ġid hemm it-taxxi u fl-aħħar mill-aħħar ħanispiċċaw indaħlu aktar milli fil-fatt ħriġna. Allura t-tweġiba hija le jekk hemm il-darba naqsu it-taxxi. B'mod responsabbli inkunu nistgħu inżommu l-istess livelli ta' dħul anzi nżidu dħul. Qed nenfasizza b'mod responsabbli għax ma jfissirx imbagħad ikun hemm xi ħadd jgħidlek isma' ħanaqta t-taxxi bin-nofs, ħanaqta n-taxxi bit-tliet kwarti. Hemmhekk veru jkun hemm problema għax dik ma tistax tkun. Aħna mhux qegħdin nitkellmu hekk. Aħna qegħdin ngħidu lil kull persuna li taħdem f'pajjiżna u meta ngħid taħdem jfisser ħaddim imma jfisser ukoll self-employed jew sitta negozju. Kull persuna li taħdem f'pajjiżna aħna ħankunu qegħdin nagħtuha tax refund. Ħankunu qegħdin nibatula check id-dar. L-inqas ta' 200 euro, l-ogħla ta' 340 euro. Kull min jaħdem. Kull min jaħdem u jaqla sa' 60,000 euro fis-sena. Lil dawn il-persuni qegħdin natuhom kull wieħed allura ħankunu matul il-leġislatura ħandaħlu sa' kemm naslu għal dan l-ammont ta' mill-inqas 200 u l-iktar 340. Ħanku qed nagħtuh l-iktar l-ogħla ammonti ħajmorru għad minn qiegħed bil-minimum wage u xorta ma jħallas taxxa u ħajku qed jieħu dan iċ-ċekk u n-nies paga baxxa u mbagħad iktar ma tulilek il-paga inqas tieħu minn dan il-bonus, minn dan it-tax refund. Imma, u din nixtieq nenfasizza, dan mhuwiex ċekk li ħajinbat lil kull familja. Dan huwa ċekk li ħajinbat lil kull persuna. Jekk fil-familja hemm omm missier u tifel ta' 18-il sena li tlieta qegħdin jaħdmu, ħajirċievu tliet ċekkijiet wieħed kull wieħed. U m'għandux jaqsam xejn x'tip ta' komputazzjoni tat-taxxa wieħed jagħmel, jiġifieri jekk hux dikjarazzjoni ġenitur, jekk hux dikjarazzjoni singola jew doppja, xorta ħajirċievi somma. Biex ngħidlek għaliex qed nenfasizza fuq il-punt ta' ċekk kull persuna, aħna qegħdin nagħmlu enfasi kbira fuq li n-nisa joħorġu jaħdmu. Kenna passi kbar il quddiem imma għadna ma wasalniex biex immissu il-medja Ewropea. U jien nemmen ħafna illi il-mara tkun qed tagħtija indipendenza jekk inti qed tagħtija mal-ewwel turija ċara inti ħriġ taħdem dan huwa tiegħek, mhix tal-familja, dan huwa tiegħek x'tagħmel bih dik issa affarijiek kif affarijiet ir-raġel irranġaw intom bħala familja. Imma mhux ħa nagħtukom ċekk bħala familja, ċekk bħala kull individwu. U aktar minn hekk u għalija hija importanti ħafna. Qegħdin nuru illi kull persuna li taħdem ħaddieħor tkellem ftit ta' żmien ilu naħseb ħadkun parti mill-programm elettorali tal-Oppożizzjoni li jagħti tax cut li jagħti tnaqqis fit-taxxa lin-negozji. Tnaqqis fit-taxxa lin-negozji li jridu japplikaw għalih, jridu jissodisfaw ċertu kundizzjonijiet, jridu jagħmlu ċertu affarijiet, jimlew il-formuli u mbagħad forsi jieħdu xi ħaġa lura. Aħna mhux qed naħdmu hekk, aħna qegħdin ngħidu jekk intix negozjant, jekk intix ħaddim, il-ġid ħanqasmuh bejn kull ħadd. Permettili nżid biċċa żgħira, jalla din il-miżura li qiegħda tiġi proposta tkun il-punt ta' tluq għall-indipendenza fiskali ta' nisa miż-żewġin li jaħdmu li minkejja li jistgħu jkunu huma l-breadwinners u minkejja li jistgħu jkollhom mod separat ta' kif jamministraw il-finanzi tagħhom għad-dipartiment tat-taxxa xorta l-informazzjoni tibqa' tingħata lir-raġel u kull refund jibqa' jgħaddi għand ir-raġel. U fil-din hija l-ewwel pass biex din jinqata' u tkun li hu tal-mara li jekk ħadmet il-mara tieħdu l-mara, jekk ħadem ir-raġel jieħdu r-raġel, mbagħad hemm ovvjament tal-limnien il-komunjoni tal-akwisti u l-affarijiet kollha l-oħra mhux ħanidħol fihom, imma jkunu trattati bħala persuni separati
fil-rigward tal-liġi b'tali mod li tagħti iktar indipendenza finanzjarja lin-nisa. Ħan nitolbu tkun fil-qosor dwar is-suġġetti li ħan nittrattaw issa li xemm aktar suġġetti li jridu nittrattaw, però ma tistax ma semmix il-proposta li ntlaqa' tajjeb minn kull min joħroġ filgħodu jaħdem il-fatt li l-bdajjel pubbliċi ser jingħataw lura lil ħaddiema xi ħaġa li kienet ittieħdet lilhom mill-gvern preċedent fis-sens il-bdajjel pubbliċi li kienu jaqgħu il-ħadd allura inti titlef dik il-btala. Però il-verità li tista' tkun proposta kontroversjali wkoll. So, allura domanda tiġi waħda ma taħsibx li forsi kien ikun iktar opportun li kwistjoni bħal di flok ikun hemm l-intervent issu tal-gvern li qed jgħid għandu jsir hekk kellha tkun aktar sitwazzjoni fejn ikun hemm il-kompromess tal-unions u l-employers li flimkien joħorġu huma b'soluzzjoni. Il-problema hija li dawn il-fessi ma tieħdux kompromess, ittieħdu bil-moħbi tal-poplu mingħajr l-ebda tip ta' mandat fl-2005, dak li qed ngħidu aħna huwa li ħantuhom lura lil poplu bil-mod il-mod matul din il-leġislatura, mod gradwali, qed ngħidu li ħanejnu lil businesses biex ma jiġux impattati b'mod negattiv, qed ngħidu wkoll li ħankunu qegħdin niddiskutu kif għandhom jiddaħlu jekk jmorrux forma ta' żieda fil-lif. Jew inkella indaħlu x'il-kunċett ta' bank holiday li jekk l-argument l-ewwel ta' Mejjun ser tal-ħadd nagħmlu jkollna festa pubblika għada t-tnejn hemm min jaqbel li jkun lif tal-ħadd ma xi jgħidlek jien irrid nagħżel jien meta nieħdu l-lif u jkun hemm persuni oħra li jgħidulek tajjeb li tagħmel dal kunċett ta' bank holiday ħalli iżżid it-turiżmu intern, iżżid il-kummerċ u hija xi ħaġa allura ħankunu lesti illi niddiskutu. Jiġifieri iva nifhem min jgħid isma mhux aħjar tiddiskutu, ma issa għaddew 12-il sena minn fuqha din il-fatt li ttieħdu dawn il-festi pubbliċi u naħseb illi kien wasal iż-żmien jien ngħid Veronik illi aħna jien kelli pressjoni kbira biex indaħħal din il-miżura fl-2013. Fl-2013 ma daħħalnijiex għas sempliċi raġuni ma konċ nemmel l-ekonomija tagħna tiflaħ għal dan kollu dak iż-żmien. Illum il-ġurnata, jekk l-ekonomija tagħna ma tiflaħx għal dan l-affarijiet meta qed nikbru bis-6%, meta jista' il-ħaddim jieħu xi ħaġa li hu. Ma nistgħux ma nsemmux il-fatt li l-bira il-maġistrat inkwerenti ta' digriet fl-inkjesta li tlabt li tkun inti sottomess għalija. Il-maġistrat qed jistħarreġ allegazzjonijiet li ressaq il-kap tal-oppożizzjoni fil-konfront tiegħek, fil-konfront tal-familja tiegħek. Però bażikament id-digriet min għandu ftit tarfin ta' liġi kriminali proċedurali u fis-sens illi il-dokument li ġi preżentat mill-kap tal-oppożizzjoni huwa immaterjali għal l-inkjesta li tlabt inti li tiġi sottomess għaliha. Id-dokument li kellu jiġi preżentat għal rigward l-inkjesta li tlabt inti il-kwestjoni e-grant ma ġiex preżentat. Ġiet preżentata xi ħaġa li kienet immaterjali. Però issa jekk hux b'ġinnastika legali jew inkella forsi b'nuqqas tarfin tal-liġi proċedurali kriminali, l-biraħ kellna l-statement tal-oppożizzjoni illi ħarġet tgħid li kien hemm il-maġistrati inkwerenti irraġġunġa laħaq konklużjonijiet biżejjed illi hemm lok għal aktar investigazzjoni fil-każ ta' Keith Chicambri. Allura għandek il-kap tal-oppożizzjoni illi ħareġ idoq it-trombi u jgħid eħe aħna kienna raġun hemm każ kontra Keith Chicambri diġà hemm konklużjoni mingħata tal-maġistrati inkwerenti u inti qed tgħid le qed interpreta permettili ma naħseb din hija materja li aktar għal qalbi u qed tgħid dan mhux il-digriet li ta' il-maġistrat din hija l-inġenere investigazzjonijiet għadu ma bdewx hemm xi ħadd li jagħmel rapport bil-ġurament, rapport bil-ġurament ma tistax tinjoraħ għax rapport jiġi investigat. Però n-nisa din jitħawdu, ma tihomx tort li jitħawdu. U din jistiġu u jixtiequ li inti tispjega aħjar x'ġara f'dawn l-aħħar 24 siegħa. Ejn nibdewwa ħaġa ħaġa, jekk il-kap tal-oppożizzjoni jkun Prim Ministru tajjeb daqskemm u avukat tajjeb għandna problemi kbar bħala pajjiż. Għaliex
il-persuni legali li tkellimt magħhom minix avukat, jien jiġifieri mhux ħa niżattat lina fil-liġi, imma l-persuni legali kollha li tkellimt magħhom tawni eżatt l-istess spjegazzjoni li għadek kif tajt inti. X'ġara l-bieraħ grazzja ħaġa sempliċi. Kien hemm dan il-plejtu kollu dwar il-kumpanija li suppost Michel jew jien għandna u kont li suppost għandna u li daħlu l-miljuni u min jaf issa x'jivvintaw iktar fuqna. Jien mort għand il-maġistrat, mort għand il-qorti tela maġistrat indipendenti, qed jinvestiga il-kap tal-oppożizzjoni qallu ħa nġiblek xi karti. U l-maġistrat il-bieraħ pratikament għallu dawn il-karti li ġibt li m'għandhom x'jaqsmu assolutament xejn ma' dak li qed jingħad. Għal ukoll il-maġistrat jekk hemm il-darba issa dan m'għandu x'jaqsam, dan għandu jieħu ħsiebu maġistrat ieħor li għandu jara jekk hemm x'kwistjonijiet illi għandhom jiġu investigati mill-pulizija iva jew le. Ġifieri dikija kollha jien naħseb li dak li jagħmel ipprova jagħmel il-bieraħ il-kap tal-Oppożizzjoni nittama li huwa sfrott id-disprament politiku għax jekk huwa frott laqgħa legali tiegħu problemi kbar għall-pajjiż u li kollok kap tal-Oppożizzjoni li jrid isir prim ministru u li jinterpreta l-liġi b'dan il-mod. Però li l-im l-istejr li din isimaw fil-gazzetti, li l-im tweets, li l-im il-Facebook posts li dal-aħħar saru aktar frekwenti, aktar regolari u kulħadd jagħti l-opinjoni tiegħu u nisir ikunu qegħdin jivvutaw fuq dak li jolqothom, fuq kif ser jiġu affettwati, kif ser jivvutaw in-nies fit-3 ta' Ġunju. Jien ċert, Veronique, illi fl-aħħar mill-aħħar in-nies qed jiddeċiedu biex ma ngħidx in-nies iddeċidew. U ħajkunu qed jivvutaw mhux fuq l-istejjer, l-invenzjonijiet jew l-affarijiet li jingħadu. In-nies ħajjivvutaw fuq il-fatti li raw matul dawn l-4 snin. U ħajkunu qegħdin jivvutaw dwar min għandu l-aħjar proposti dwar il-futur. Jien dejjem ngħid żballi għamilna aħna umani u nitgħallmu minnhom, imma għandna qas għandi dubju l-aħjar pjan għall-pajjiż. Fit-3 ta' Ġunju ma huwa importanti li nifhmu li l-elezzjonijiet ma jintrebħux biċ-ċabċib u ma jintrebħux blajat. Jintrebħu permezz li wieħed joħroġ jivvota għall-kandidati kollha tal-Partit Laburista. U jien ippermettuli ħa nibqa' f'dawn id-29 jum, ħa nibqa' ninsisti dwar hekk kuljum u nibqa' ngħidilkom biex issibu imqar persuna oħra li għadha mhux konvinta li tivvota għal dan il-moviment u tikkonvinċuha biex tivvota għal dan il-moviment. Għax l-għażla hija ċara u nerġa' nirrepetija. L-għażla hija jew nifqgħu nofstriq jew nibqgħu mixjin biex naslu. Jew nimxu l-qoddim, jew naqgħu lura. L-għażla hija lil min trid Prim Ministru, jekk hux il-Joseph Muscat, jew il-Simon Busuttil. Jidher li nisaw hawnhekk huma deċiżu min ser jivvotaw. Jalla jieħdu l-messaġġ li jsibu persuna oħra da mhix konvinta u jipperswaduha. Ekka, eżattament, dak huwa l-ispirtu li nkomplu nikkonvinċu aktar nies. U forsi biex nikkonkludi hawn min-naħa tiegħi, Veronique, jien għalija il-proposti kollha li qegħdin nagħmlu jibbażaw ruhom fuq żewġ affarijiet. L-istabilità illi dan il-gvern stabbli u li ħajkompli jkun stabbli fuq in-naħa l-oħra għandna koalizzjoni tal-konfużjoni. Jiġifieri immaġinaw koalizzjoni tal-konfużjoni immexxija minn Simon Busuttil u Marlin Farrugia illi
tridu wieħed jaref kif tafdom illi jġibu x-xogħol lejn il-pajjiż li jmexxu l-pajjiż li jieħdu d-deċiżjonijiet kruċjali għall-pajjiż. U għandna t-tieni punt, il-kredibilità. Meta ngħidu illi aħna ħankunu qegħdin nagħmlu t-toroq kollha tal-pajjiż f'seba' snin, in-nies jemnuna. U għaliex jemnuna? Għax dawn l-erba' snin għamilna affarijiet li ħadd ieħor kien jgħid li huma impossibbli. Għalaqna l-power station tal-Marsa, għalaqna l-power station ta' Dellimara, libna għal-gas, għamilna proġetti bħal tal-Kappara u tal-Coast Road. Jiri, in-nies jafu, illi maħniex perfetti, imma l-iżgur jafu li dan il-gvern dak li wiet iwetqu. Ministru, grazzi li kont maħna, grazzi lilkom li ġejtu hawnhekk taħt it-tinda San Juan. Grazzi lilkom tal-ispettaturi, arena, kum maħkom għal-imġimgħa, lejlu tajjeb.